19 Novembru 2025 ħarġa 396 Paġna 52 Jum fil-ħajja tan-naħla Katerina Kitba ta' Abner Joe Buttigieg u Dylan Farrugia f'isem il-Fondazzjoni għall-Konservazzjoni tan-Naħla Maltija. Qari Caroline Vassallo. L-10 ta' Novembru 2025 Aziz Djarju Bizz, jiena Katerina, in-Naħla Maltija. X'ġurnata kelli llum? Kemm tirna jiena uħuti minn fjura għall-oħra, niġbru n-nektar u trab tad-dakra, il-pollen. U wara li rġajna nġbarna d-dar fil-kaxxa tagħna, il-beehive, kienet tfadlilna iktar faċendi x'nagħmlu? Qabel norqod fis-sodda tiegħi, magħmula mix-xeda, dik li bl-Ingliż jgħidula honeycomb. Ħanirrakkuntalek kif qattajt il-ġurnata tiegħi. Filgħodu, kmieni maż-żernieq, hekk kif ix-xemx bdiet tiela minn wara l-għoljiet, id-dar tagħna bdiet tqum bil-ħajja. Kelli aptit nibqa' rieqda, imma ftakart li kelli xogħol importanti ħafna x'nagħmel. Ridt immur indur il-fjuri u ndakkarhom. U kif tista' torqod b'dak l-istorbju kollu li bdew jagħmlu ħuti huma ħerġin mis-sodda tagħhom? Iva, għax din importanti nispjegaħilek, jien għandi eluf taħwa, imbagħad x'inhomna ir-reġina ġiet ħdejna, selmitilna u tlaqna ntiru l-barra fil-kampanja Maltija. Kemm kienet sabiħa Malta minn fuq. Siġar mxarbin bin-nida ta' filgħodu, ħitan tas-sejjieħ, għelieqi u modijiet ikkuluriti bil-fjuri. Il-bogħod rajt anki l-baħar blu ileq. Hemm ħafna fjuri tal-bin differenti li matul is-sena inħobb inżur biex min-nektar li niġbor minnhom nagħmel l-għasel maħuti. Pereżempju, fjuri koħol bħal fidloqqhom, il-virgi jew il-klin, fjuri roża bħal ħannewija u l-ħobbejża, fjuri bojot bħal narċis u l-pankrazju u fjuri sofor bħal l-ellux u l-ġarġir. Kollha ssibhom f'postijiet speċjali bħax-xari jew f'xiwiet, imma dwar fejn issib il-fjuri sbieħ ngħidlek darb'oħra. Meta kont mimlija u ma stajtx inġorr iktar nektar, irġajt lura d-dar. Għalkemm sa x'kien wasalt, ir-riħ kien ivenven ġmielu u xorta rnexxielni nasal qawwija u sħiħa. Dan li se ngħidlek sigriet u tgħidu lil ħadd, imma n-naħal Malti jaf itir ħafna, anke fir-riħ. X'ħin dħalt id-dar, xammejt riħa tasel bnin. Ħuti kienu qed jagħmlu l-faċendi. Ftit minnhom kienu qed inatfu u jfarfru. Oħrajn isoddu xi toqba mas-saqaf biex ma jidħolx ilma meta tagħmel ix-xita. Oħrajn kienu qed jieħdu ħsieb ħuti żgħar u oħrajn qassa mal-bieb. Jien tajt in-nektar li ġbart lil oħti l-oħra u din bdiet tagħmlu għasel. Aħna hekk inqattaw għall-ġurnata, naħdmu, imma ma niddejqu xejn, tafx. Lena tagħna naħdmu flimkien u dejjem ngħinu lil xulxin. Imbagħad waslet il-parti favorita tiegħi, iż-żifna tan-naħal. Biex nuru l-xulxin fejn qegħdin l-isbaħ fjuri, flok nitkellmu bil-kliem, aħna n-naħal tal-għasel nitkellmu bis-sfin. Bdejt indur, waqt li ħuti għadu jarawni bajnejhom imberqin. X'ħin lestejt, tgħidx kemm ċabċbuli għax femuni perfettament. Kemm ħadd gost. Wara nofsinhar ġie jżurna ħabib tagħna, in-naħħal li bl-Ingliż jgħidulu beekeeper. Kien liebes libsa bajda u dbissima kbira. Dejjem inxebħu ma' xi astronawta u jien u ħuti tgħidx kemm nitqu. Dejjem iħares lejna bil-ħlewwa, jiċċekkja li kollox sew u jara li aħna b'saħħitna. Aħna nafdawh għax hu l-gwardjan tagħna in-naħal Malti, l-insett nazzjonali, u jixtieq inna l-ġid.
Meta bdiet nieżla x-xemx, dawk li ħallew għall-aħħar biex jiġu lura waslu wkoll. U hekk omna ir-Reġina kienet moħħha mistrieħ li kulħadd inġabar id-dar. Imbagħad sellimnilha u tlajna norqdu. Issa se nħallik għax ġej ħafna nas u rrid nistrieħ. Għax għada irrid nerġa' mmur intir fil-kampanja Maltija fuq il-Fjuri. Kemm sabiħa l-ħajja tagħna n-naħa Malti, mimlija fjuri, għasel u sfin. Il-lejl it-tajjeb, Katerina.